Il-mewt tal-Perit Mintoff hija tmiem ta' era importanti fl-istorja ta' Malta. Mintoff huwa politiku li ta' kontribut ta' 50 sena f'pajjiżna. Dan l-istazzjon tkellem mal-Professur Henry Frendo dwar il-karattru kontroversjali tal-eks Prim Ministru Laburista. Mintoff għamel ħoss kbir f'Malta u anki barra minn Malta. Kien ribelli, kien viżjonarju, kien qalil u mintu kien student beda joħroġ ċertu idea tiġifieri antikonvenzjonali. Il-Professur Frendo tkellem ukoll dwar ir-relazzjonijiet li kellu l-Perit Mintoff mal-eks Prim Ministru Paolo Boffa kif ukoll mal-eks Prim Ministru George Borg Olivier. L-ewwel għajta tiegħu kbira fil-politika fi żmien il-War Damage kienet kontra Boffa li kien mexej tal-partit tiegħu li kien għamlu Ministru. It-tieni għajta ta' Mintoff imbagħad kienet l-integration, ġifieri li Malta ssir parti mir-Renju Unit tal-Gran Brittanja u tal-Irlanda ta' fuq. Meta dina ma ħadmitx fil-57 ressaq il-Break with Britain Resolution, sekondata minn George Borg Olivier li kien il-kap tal-oppożizzjoni, u minn hemmhekk bdiet it-triq għall-indipendenza. Henry Frendo semma wkoll il-viżjoni soċjali ta' Mintoff, speċjalment wara l-1971. Huwa persuna idiosinkratika, illi ma tistax tuża l-kelma Malta u nazzjon mingħajr permess speċjali. Skont l-istoriku Henry Frendo, il-karattru ta' Mintoff kien wieħed kontroversjali. L-ar aspett, jekk se nitkellmu fuq negattiv, kienet il-vjolenza. Prattikament disgwit fil-qasam tal-ordni pubbliku u l-nuqqas ta' tolleranza biex ma ngħidx repressjoni ta' min qed jopponi. Il-Perit Mintoff jibqa' nfakkar ukoll għal numru ta' elementi pożittivi. Għamel affarijiet ġodda u pereżempju il-paga minima, beda jagħti il-bonus, beda jagħti children's allowance. Il-kommenti tal-istoriku Henry Frendo iwasslu għal konklużjoni li fl-aħħar mill-aħħar hija l-istorja li tiġġudika dak li ħalla warajh il-Perit Mintoff.